Il-posta Maltija il-aktar affordabbli minn 31 pajjiż, fosthom l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea, il-pajjiżi fiż-żona tal-kummerċ ħieles fl-Ewropa li jinkludi n-Norveġja, l-Iżlanda u l-Iżvizzera f'daqqa. Skont stħarriġ imħejjem id-Deutsche Post, il-konsumatur Malti ħallas 30 ċenteżmu għal ittra domestika, filwaqt li l-medja Ewropea hija dik ta' euro u 12 ċenteżmu. Dan filwaqt li l-prezz Malti għal ittra li tindbat f'pajjiż Ewropew tiswa 59 ċenteżmu, meta l-medja Ewropea hija euro u 67 ċenteżmu. Il-kap eżekuttiv għall-operat tal-kumpanija Malta Post Adrian Vassallos qal li dan is-servizz affordabbli għandu prezz. Aħna nofru ħafna aktar servizzi barra tradizzjonali, jkun hemm servizzi fejn aħna għandna nagħmlu telf fuqha u hemm servizzi oħra li huma iktar vijabbli. Allura dawk ipattu għal xulxin. L-istħarriġ wara wkoll li l-ħaddiem Malti jrid jaħdem minuta u 43 sekonda biex ikopri l-ispejjeż ta' ittra normali, filwaqt li fil-Greċja ħaddiem jaħdem 9 minuti u fl-Iżvizzera ħaddiem irid jaħdem minuta u 35 sekonda. Kawża tal-pandemija Vassallos qal li l-operat tal-posta kellu jinbidel kemm xejn biex il-ħaddiema ikomplu jaħdmu mingħajr xkiel. Zidna n-numru ta' delivery centers li nużaw f'Malta u Għawdex fejn qabel konna 4 issa dik irdupjajnihom iktar mill-irdupjajnihom għandna 9 delivery centers. Allura n-nies bednihom iktar minn xulxin barra minn hekk anke qed jidħlu f'ħinijiet differenti. Il-kumpanija rrivedit ukoll it-tariffi tagħha biex tkompli tassorbi l-ispejjeż għal posta ridirezzjonata. Dan is-servizz ser jingħata bl-aħlas fl-ewwel 6 xhur għall-individwi u għaqdiet mhux governattivi, filwaqt li ser jibdew iħallsu 10 euro kif jgħaddu l-ewwel 6 xhur. Negozji u entitajiet oħrajn se jkollhom ħlas ta' 10 euro fix-xahar fl-ewwel 12 xahar, filwaqt li s-servizz mhux se jkun iżjed disponibbli għan-negozji wara li tiskadi s-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.